Wara r-ritratt li wara l-mewt xokkanti ta' persuna fuq dingi bejn sema u ilma, Frontex ħarġet filmat dwar l-operazzjoni ta' salvataġġ ta' mill-Forzi Armati ta' Malta. Il-filmat jispjega kif ajruplan tal-Aġenzija għall-Fruntiera Ewropea u tal-Ħarsien tal-Kosta lemaħ dingi persuni fuqu. Hawnhekk il-Frontex informat lill-awtoritajiet Maltin dwar dan li mill-ewwel bagħtet helikopter biex twetta operazzjoni li ssalva l-ħajjiet. Fil-filmat imxandar jidhru żewġ uffiċjali jinżlu l-baħar mill-helikopter u jersqu lejn id-dingi fejn sfortunatament instab persuna bla ħajja u ieħor f'kundizzjoni kritika li mbagħad ittella u nġab f'Malta għal aktar kura. Bħalissa teżisti kriżi umanitarja kbira fil-Mediterran b'aktar minn 500 persuna jinsabu fil-limbu bejn sema u ilma. Brabta ma' xogħol importanti tal-Armata Maltija, il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia qal li l-operazzjonijiet ta' salvataġġ huwa x-xogħol li jagħmlu ta' kuljum il-Forzi Armati ta' Malta, iżda tenna li dan ma nistgħux nibqgħu nagħmluh waħedna bħala pajjiż. Fil-fatt il-midja Ġermaniża innotat kif Malta kienet lesta li tieħu 39 persuna abbord il-bastiment tal-Open Arms. Malta kienet lesta tagħmel dan għax kienu salvati f'territorju responsabilità tagħha. U mifhum li l-kaptan tal-Open Arms maċċettax dan u għamel hekk mingħajr ma nforma li 39 persuna li ċertament hu maħsub li kienu jieħdu ċ-ċans u ma jibqgħux bejn sema u ilma u bekk jidħlu f'pajjiżna taħt is-superviżjoni tal-awtoritajiet Maltin. Intant fi stqarrija l-Oppożizzjoni komplet tappella lill-Gvern biex jaqbad u jdaħħal il-persuni li bħalissa hemm fuq il-bastimenti ta' salvataġġ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.